Kon depressed ta' 10, għax niftakara ċara fil-kamra nibki like wishing that I was never born. Ta' 10? Ta' 10. Għatta xaħġ bil-ħagġa? Ija, u għazmin li l-tqajt ma' Francesca. Ġvintom il-kom 19 sena ħbib? Yes. Right, okay. Okay, so there's a così sorella. Yes. Francesca ġeja minn familja very differenti minn tiegħi u ma kienx taf x'inhi jiġri fil-ħajja tiegħi. Kif iltqajtu? L-iskola, ma konniex nitħamlu. Bħal best friend tiegħi istra, l-istess, ħajdil nektar. Le, veru, ma kienx taf x'inhu għaddej minn ħajt jien ma kontx nitkellem dawn l-affarijiet mill-tipo. Għalfejn ma kontux titħamlu fil-bidu? Kienet ek. Taf. Kienet bossi, u kiesħa. Ħafna. Da bossi u kiesħa? Le, miħaj le. Sama Fejn hemm bżonn. Fejn hemm bżonn. Femni migget jgħidilna. Sama il-boyfriend għawek u koll jtħossu skomdu. Jisu d-dundjan fil-miliet. Mux li estra, le, mux li. Le, veru, kienet ekkena kiesħa kienet d-dejaqni l-approach. Insomma, u saqsiet għalet minn irrit biddel postu minn miħaj, għax id-dejaqta, u għattela jen, għatli le, miħak le, għattela di, u veru kienet ħarqitni. U insomma, mbatt, iġġilidna, kullħat iġġilet maħħa, u ma persuna oħra, ġvera kienet kiesħa. Ċiċifiri il-klassi kolla, dorna li. Unifikat u ostriċizzat l-antipatija li kienet Francesca, sewa. U ħadd ma rrid joħroġ idu hekk biex għax imbagħad laqatna teacher flimkien biex nifqu minn dal-ġita x'kon jisna 5 mejn u daw 2 fra oħra. U msomma jieħriġ tidi l-ewwel waħda u minn dakinhar lem spiċċajna ħobża u sikkina u le veru like jiena dejjem ngħidilha minn ma tafi like salvat li ħajti. Għalfejn kienet support system. Kont noħroġ magħhom il-ħadd fra kienet ifissata fuqi like tipprova tini l-hugs u jiena kont vera persuna I hated physical affection illum inħalli għattin il-hugs ħafna. Imma kienet tannaqni. Issa kienet taf li there's something going on, imma she didn't know about what was happening. Kienet protective ħafna, kont dejjem inħoss li għandi so xi ħadd jaqbeż għalija. U vera, yes, anka k'eżempju jenna. Fej kontu tmorru, fej kontu toħorġu? Le, l-ewwel konna noħorġu mal-familja tagħha, konna d-Nazar. Mbagħad jiena kont nkun velleġġatura b'Riżabuġa. Ġifieri ta' 10, 11, 12 kemm qed ngħidu? 11. 11 kont toħorġu mal-familja. U l-familja tagħha kienu jistaqsuk mistoqsijiet dwar il-familja tiegħek? Le, ma kienux jistaqsuni, imma l-familja tagħha huma vera nies twajba u vera kont inħoss maħbuba minnhom ħafna wkoll. U ħassejt by time komda li ngħid il-fra ftit l-istorja, iżda ovvjament konna fl-ħambella ħa. Imma għatma, ma kienx tistaġab, imma kienet li wow. X'inhu jiġri, tipo, konna nitkellmu ħafna, mbagħad mamma kont inħossni komda niftaħ qalbi wkoll, kienet għamlilna l-apple crumble bil-custard, il-mami taħ. Kont inħossni da parti minn familja normali. Kif sibt il-kuraġġ li tgħidilha l-Francesca minn xiex kont għaddejja? U qed nasum li Francesca hija l-ewwel persuna li għattilha. Yes. Sewa. Yes. Barra l-familja. Mela. Kif ġġalek, kien xi mument ta' kriżi fejn ma tajtx il xi ħadd pereżempju? Insejt kif għattilha, ma niftakar li konna f'daħħa ħafna, like rajt kemm veru hija ħabiba tiegħi u li anka jien kont antipatika ħafna. So li anka f'mumenti antipatika qatt ma telqitni baqgħet jisa tipprova, so hemmhekk uritni li ġenwinament she's not leaving. Mela tlaqna?